tal-għodu se nkun qed inlaqqakom ma' wieħed mid-distretti tal-Pulizija fil-fatt se nlaqqakom mad-distrett ta' San Ġiljan. Distrett li huwa kbir mhux ħażin ikopri San Ġiljan, San Ġwan, Pembroke, Paċivil, parti mill-Maddina kif ukoll Nibraġġ. Mal-Pulizija tad-distrett se naraw il-ħidma tagħhom fl-għodwa ta' filgħodu. Ix-xogħol fl-għasa ta' San Ġiljan diġà qed jieħu rankatura bis-Surġent Joseph Baylis flimkien ma' tim tiegħu jaraw x'ġara matul il-lejl u jibdew iħejju għal kumplament tal-jum. Kif nidħol għax-xogħol nieħu handover mingħand min ikun hawn xogħol qudiemi u qabbli niċċekkja li l-armi qegħdin kollox hawnhekk, niċċekkja x-xogħol hemm pendenti li għadu irid isir. Ovvjament nieħu t-telefonati li jidħlu l-għassa. Ikun hemm minnhom li huma complaints, ikun hemm minnhom li hemm bżonn li l-pulizija jmorru fuq il-post minħabba li hemm xi rapport. Aħna x-xifta nibda fil-5 filgħodu, aħna dejjem ikunu fil-5 naqas kwart biex neħdu l-ewwel ma nagħmlu neħdu handover mingħand tan-night watch biex ikun hemm xi ħaġa pending trid issir, ituna xi informazzjoni li daħlitilhom matul il-lejl. U mbagħad mill-ewwel naraw xi messaġġi, jkun hemm xi ħadd wanted, xi karozza nsterqet ġeneralment matul il-lejl, neħdu nota tagħha. U mbagħad wara li nagħmlu dax-xogħol noħorġu nibdew il-patrols tagħna. Sintendi sakemm nagħmlu l-patrol, hekk jidħol xi complaint jew jinqala xi ħaġa dak il-ħin noħorġu fuqha. Jgħaddu biss ftit minuti u jidħol ilment fl-għasa ta' San Ġiljan. Wieħed, għara tmorrux waħda triq il-Mediterran, Pembroke, għadu kemm daħal komplejnt li l-bieraħ filgħodu marru xi nies barranin ħabtu xi bibien ta' xi djar. Fimtek on the way. Sitta wieħed, 6-8 hawnhekk dorna l-akwata dawk il-persuni dik id-deskrizzjoni ma rajnihomx. Issa ħanieqfu nkellmu l-complainant. Kenna persuna li l-biraħ fil-ħodu t-tifel tiegħu ra xi persuni sospettużi fl-erja. U bħala bniedem mixuf kien instera jidlu xi żmien, ħaseb l-aħjar informa l-pulizija bdew il-movimenti. Issa aħna min-naħa tagħna nżidu l-patrols fl-erja għax l-ilment tiegħu jidher li huwa tajjeb, kellu għalfejn jitħasseb. U barra minn hekk ninformaw il-mobile squad ukoll biex iżidu il-patrols fl-erja. Nitlu lura l-għassa, ftit wara jasal is-surġent tal-iskwadra tal-mobile u jingħata l-informazzjoni dwar dan il-każ. Lura fuq ir-ronda fl-akwati ta' Swieqi innotata karozza suspettuża ipparkjata f'kantuniera. Ċekkja li daqsxejn din il-vettura nixi ħaġa fuqha. Delta 6-8, il-vettura tidher li hija rreġistrata għandha l-insurance u ma jidhirx li hawn ħidd fuqha. Waqt ir-ronda l-pulizija jonataw karozza oħra abbandonata. Din ilha minn ġimgħa qabel li tħalliet abbandonata u għadha fl-istess post. Filgħodu nagħmlu patrol ġewwa Paċivil, ikun fadal dak l-aħħar nies li jkunu għadhom jitilqu minn ġew il-clubs. U barra minn hekk irridu nlaħqu wkoll nagħmlu patrols mad-distrett kollu. Lura fl-għassa u hemmhekk nitkellmu mal-kuntistabli Delija dwar ix-xogħol li jkun hemm fl-għassa ta' San Ġiljan. L-għassa ta' San Ġiljan l-iktar li tara xogħol huwa bejn il-ġimgħa u l-ħadd. Fil-weekends l-iktar xogħol li ntaqgħu miegħu huwa ġlied, nies li jkunu fi-stat ta' sakra, nies li jiġu jirrapportaw li nsterqulhom l-affarijiet minn ġewwa l-clubs, ħafna minnhom normalment ikunu tfajliet għax min iħalli l-handbag ma jagħtix kasu jew ħallih fuq bar, ikun hemm oħrajn li ikun hemm pickpocketing minn ġewwa l-handbags tagħhom stess, anke ġieli fuq ġuventu. Matul il-ġimgħa jkollna rapporti ta' argumenti, kwistjonijiet familjari, rapporti ta' ħsarat fuq karozzi, inċidenti. Aktar tard filgħodu, inċidenti li ħalli student Russu jsofri ġrieħi serji f'rasu. L-istudent ta' 22 sena joħroġ jiġri minn stabiliment fi triq San George u ma jindunax li kien hemm skemmel wieqaf fit-triq. L-istudent jittieħed l-isptar b'ambulanza fejn ġie ċertifikat li sofra ġrieħi serji f'wiċċu u f'rasu. L-aħħar biċċa xogħol għall-logħba ta' filgħodu għall-Pulizija ta' San Ġiljan huwa ħdejn l-iskejjel. Xogħol li jidher faċli imma fil-verità mhuwiex,
hekk kif iridu jħabtu wiċċhom ma' sewwieqa illi kultant ma tantx jikkooperaw u minkejja illi triq tkun magħluqa minħabba l-istudenti xorta waħda donnom iridu jgħaddu xorta waħda.